قبلهم على اليوم. انزل زنجون نلقاكم مع الشوتر يهر الاخر شوتر tal-ġimgħa ġifieri. Illum shooter, pipi u sodda. Tajjeb? Tajba. Ħalli norqdu forsi għadan u aħjar. U sew. U jekk waqt li reqdin toħolmu b'xi ħaġa interessanti, taħsbu. Inti wieħed minn dawn li torqod. U veru di li jek torqod aħjar l-għada? Fimni, mux dejjem, ġiri norqot u missu ktarajjen, ma nafx ġiri inti. Inti kif edha pala rqat? Jena bħalissa bħatċertu rutina, ġifiri sirt ma' 11 ta' billej minn l-għol nidħol norqot, anke kikun f'nofs episodju jkun xikun ta' Netflix, nidħol norqot tajjeb, u mbagħad Vangelu fil-6 ta' filgħodu terġa' tarani mqajjem. U waħdek. Ejja. Imma inti wieħed minn dawk li bħost jew le majjul tibqa' rieq. Jiena bħoss inqum mhux bħal da wara. Imberkejn li tkun hekk. Imberek. U inti? Ħannu dik naqra meta nkun ħala. Mhix tgħaddi. L-ewwel, nibda nitqelleb u norqod isni ma nistax insib pożizzjoni. Il-ħsejjes. Xi ħoss ġdid li mhux imdorri bih. Ejt li se jħallini newden il-lejl kollu. It-temperatura, speċjalment issa fis-sajf, ġieli jkun wisħana, ġieli mbagħad niksaħ flejsi, ma nafx jiġri, imma t-temperatura tilab logħba kbira matul il-lejl. Il-ħsieb nibqa' naħseb fuq xi ħaġa, jew li nkun rajt forsi fuq xi television jew hekk, jew inkella fuq li qed naħdem fuqha u ma nkunx norqod. Il-ħolm norqod, noħlom ħolma u l-qulm. U allura nibqa' naħseb fuq dik il-ħolma sabiħa jew kera u ma nkunx norqod. In-nas ġieli din l-ar waħda illi ma jkollix nas. Allura, ovvjament ma nkunx nista' norqod. Din naħseb l-iktar waħda gravi minnhom kollha. U x'suppost nagħmel? Inqum nibqa' rieqed, mmur mixja, ma nafx. Ħanina ta' flissa li rajt li l-ek għat t-ġenni nirrealizza li kważi kollha ngħaddi minnhom da' situazzjoni. Għanżid l-ek oħra, ġieli ma nafx ġiex li l-ek ukoll meta mmur xi weekend break x'imkien u biddel is-sodda jew nsifer, terġa' għandi dik il-ġurnata u nofs biex isni nidra l-ambjent il-ġdid. Imma fil-verità, l-irqat, jew forsi ngħidu l-irqat żejjed jażilna. Ma nafx, jew ma nafx. Taf xejdu, min jorqod ma jaqbadx kont anke l-qawl Malti, sal-qawl Malti suppost meta tgħid il-qawl Malti. Dak ser niċċekkjah xi ħaġa oħra interessanti, ġieli tisma' ħoss f'nofs ta' lejl. U tgħid Madonna daħlulna. X'tagħmel? Jiena ninkwieta, jibdu jgħaddu ħafna ħsibijiet, indur nitfhom ħadda fuq rasi li tattaw nibqarijat. Qed ilagħba tar-riħ. Sakemm ma ġenniex il-mara mu niċċekkjaw fil-kassirku. Lejjen jiena jim bla bajt, bla gazz, allura nqabbad il-mara mill-ewwel. Ma armat jekk tal-biża'. Jien nibża minna ġifieri ħalli issa nafa ħseb. Min jorqod ma jaqbadx ħut? Ħammur nistaqsi. Bravo. U kmieni ħabba f'din il-mistoqsija. Qomt fis-7 ta' filgħodu, thank you Daniel, jiena u l-cameraman u ġejna fil-pajjiż fej suppost issib is-sajjieda. Ħa nistaqsu naqa' nies fiex ħinqumu hawn biex jaqbdu l-ħut. Bonġu sieħbi, bonġu. Ed fiex jinqomt. Is-soltu fis-sija u mija fis-satejja. Allora ma torqodx mela. Mela, norqod kmieni bla ġejja fid-disa. Inti sajjiet imma. Konċu darba. U fiex inkont u? Jew fl-erba' u fit-tlieta skont għax xkun ħadd mawwa. Fiex jinqom dal-għodu? Fil-5. Bad ħut? Ejja. Għax skontna minn Jorqod ma jaqbax. diki. U temmen fija? Le. Fiex inti tqum biex taqbad il-ħut? Doktor karaħ bla ġejja. Aha. Mbagħad però bdej morru fis-setta jarfaw. Mela femni naqt, torox fid-dlam, ħalli meta jisbaħ kun qiegħed fejn il-ħut. Ejja. Tiegħemna. Dukkaluh, dukkaluh bla ġejja tidħol, mbagħad però tmut tarfaw fis-setta. Katħallah il-beħer aħjur. Skont ġammari, tajjeb, xlokkaj. xlokkaj. Skontu għalilkom eżatt għal xiex tqum kmieni, tajjeb.
U issa sirna nafu ukoll li jekk torqod għaliex ma taqbax ħut. Mux jekk, kmin, il-ħut. Insomma, ma jtlux fiex, spiega xinna b'tajjeb dak. Issa, l-axħar ħaġa forse qabel nitilqu, ġieli ħsibtu kif jorqdu ċertu personalitajiet? Tipo, min? Eżempju, dik waħda kazu hekk. Eileen Montezin, kif taħseb il-għura? Mux ħanaħseb għax ma nix nidħol xi waħda fidejk. Le, ma nix isma'. ħanajdlek jien, torqob bil-kutra fuq hekk. Għala. Għax undercover.